Għal ħafna partitarji tal-futbol l-akbar stennija dejjem tkun it-tazza tad-dinja, jew kif ħafna aktar isibuha il-World Cup. Stennija li tibda minn qabel l-ewwel suffara tal-ewwel partita, meta il-kollezzjonisti tal-stickers bluċuħ tal-plejers jibdew jimlew l-album bit-tama li jaqduh kollu. Dominic Anastasi sit il-ħanut li ilu għal dawn l-aħħar 56 sena jbieħ l-stickers tal-World Cup qal li l-stickers baqgħu popolari minkejja biża ta' inqas bejħ għax m'għaddewx Italjani. Naħseb da kif ġara megazzetti marru ħażin, kulħadd jaw publishing, aħna xejna baqgħu dejjin tajjeb. Li ħafna timijiet ġodda l-ħalwe kien biex 650, issa 980. Faċli biex taqdu. Issa tixtri kaxxa b'eżempju ftit issib dublikati biex jaqdem kaxxa rid dejjem. Kaxxa u nofs. Kien għamlu bravo għatiġa disa album sa wieħed minnhom barra. Insertajna bosta persuni li jinġemaw b'ġemp il-ħanut, għax għalihom saret tradizzjoni li nibtet mix-xewqa tan-neputijiet tfal jew minnhom stess li l-koll kollhom 700 sena biex jaqduh. It's a hobby. I enjoy this hobby, but this is not for me. It's for the kids that I carry here. Very popular, because for Colombia the soccer is a passion. Il-karti bidon tefel, bidon sajr. Ura, mux tiegħdaw, ta' t-tifel. Ġviri s-lum il-ġurnata tejn it-tifel aktar mill-li. Ser tifel bħalu għalla. Kien hemm it-tfal tat-tifla, ridu jixxu il-ktib u qed naqgħdulhom jien issa xi tużana jisu. Tużana u bdejt illum? Le, il-ġimgħa. Ilek ġimgħa. Kull jum nagħmelhom da jkun hemm 10, oħra jkun hemm wieħed jew tnejn. Mux dejjem l-istess. Il-tradizzjoni tal-album tal-stickers ila li bdiet issa mill-1970 meta it-tazza tad-dinja saret fil-Messiku. L-edizzjoni ta' din is-sena se tiftaħ bil-partita Messiku kontra l-Afrika t'isfel fil-11 ta' Ġunju u l-partiti kollha se jixxandru fuq is-stazzjonijiet tal-PBS.